tikkonfermali biex inserħu rasna illi kellek l-approvazzjoni tal-bord tal-Awtorità ta' Djar fidejk bil-miktub. Mela, jew iva, jew le, ma tantx iddu. dik hija t-tieni policy. Il-policy li kellha l-Awtorità ta' Djar. Diġà spjegajtlek il-policy li kellu l-Gvern b'mod ġenerali. Kellek l-approval. L-Awtorità ta' Djar kellha policy li kienet pubblika, mhux policy moħbija ta' jew policy ġast ma jafħad bija, tant kienet pubblika li saru numru ta' press releases. Kien hemm numru ta' press conferences. Ma kellek l-approval. Issa jekk tagħtini ċans nispjegalek ngħidlek. L-autorità li m'għandix bżonn ħafna l-autorità u jien imxejt u CEO tal-Awtorità ta' Djar mexa ma' dik il-policy li kellha l-Awtorità. Li m'għandekx bżonn l-approval tal-bord, il-bord li tant jiggarantixxi trasparenza. Dik il-policy li kien hemm. Jekk tieni opportunità ġenis nispjegalek jekk ma trix tagħtini ċans tagħtinix. Lura d-domanda tiegħi kellek l-approval tal-bord tal-Awtorità. Jiena ġejt imma kellek l-approval. Biex tagħmel il-mistoqsijiet u nirrispondik jekk ma tinix ċans nirrispondik. Qed nirrispondik fuq id-domandi mela. L-40 permess li kellha l-Awtorità. Inti qed tilna kellha 40 permess. Nipprova nifhem, jiġifieri mid-żerra r-risposta tiegħek hija le. Għatlek, dik inti qed tgħidu qed poġġili l-klim fħal, ir-risposta tiegħi li l-Awtorità ta' Djar kellha deċiżjoni ċara li ma tibniex iżjed.